Bosta huma dawk li f'din il-ġimgħa jażlu li jgawdu għaqa tal-Apostli moħmija bil-Lewsu l-Ġunġlin. Dawn il-qaq tal-Apostli huma popolari ħafna u għalhekk ma setax jonqos li f'jum ħames ix-xirka il-fran tal-ħobs ikunu għaddejjin b'ħidma sabiex jaħmu dan il-ħobs infittex f'dan il-jiem. Ma sbieħ il-ħamis filgħodu kru ta' dan l-istazzjon żar furnar li spjega magħna kif isir dan il-qaq popolari. Ir-riċetta tagħha dil-qaqa hija nżommu riċetta sempliċi li huma kull ma ftit marġerina, zokkor, melħ mira u daqsxejn improver. Namalgama u kollox flimkien, nżidu xi daqsxejn aġina minn tkun daqsxejn antika biex nagħtu toma. Mbagħad bħalma rajt il-proċess jintaġnu, jistriħu ftit u jibda l-proċess nadduhom il-ġal magna nagħmluhom qaqa mbagħad kemm nillewżaw intuhom qasma u għal-ġal forn. Kif jixet il-kju ta' nies li sibna l-forn biex jixtru l-qaq qabel l-ikla ta' nofsinhar, il-furnar spjegalna kif fil-jum li tiġi fih infakra l-aħħar ċena ta' Kristu mal-Apostli dan il-qaq ikun infittex ferm. Bħalissa l-qaq tal-Apostli huma qegħdin fil-pik tagħhom ngħidu hekk illum ħames ix-xirka. Allura issa kulħadd bħala furnar naqbdu nħejju iktar fuq qaq milli fuq affarijiet oħra. Il-furnara spjegaw ma dan l-istazzjon li fl-modi kienet issir ukoll verżjoni ħelwa ta' din il-qaqa. Għalulna wkoll kif dan iż-żmien huma bosta li jibdew jaħsbu biex jixtru il-figolli u l-bajta ċ-ċikkolata bit-tama li wieħed jirnexxielu jistenna sal-festa tal-Għid biex iduqhom.